tajba ġena wasanna għal program ieħor bejnietna. Illum il-program fil-fatt ħajkun dedikat għal kandidati li huma indipendenti. Fil-fatt xtaqna li nsednuhom ukoll anki fil-program tagħna biex intkom telespettaturi anke tkunu tafu ukoll x'għandhom preparat ukoll anki għal dina ukoll l-elezzjoni ġenerali. Nilqgħu magħna l-ewwel kandidat ukoll il-John Zammit mill-Alleanza Liberali. 50 forsi klim nistgħu ngħidu xi konsisti dana il-partit Alleanza Liberali. Jew qed insellem it-telespettaturi u anke l-kostitwenti tiegħi għaliex jiena ħana. Ti ħadomx fuq l-ma' distretti. Fuq żewġ distrett li huwa magħmul mill-Birgolis la Bormla, Kalkara, Xajra u Żabbar. U mbagħad is-sitt distretti huwa magħmul mis-Siġġiewi, Ormi u Ħalluqa. Issa il-partit tagħna li waqqaftu jiena wara li fil-bidu konna ħriġna l-ewwel darba fit 2004 jiena Ormi Bezzina u konna minna Partit Żgħir Liberali. Wara mbagħad fit 2006 tlajt anka Brussel bdejt imur mis-sena 2000 propja biex nara l-gruppi tal-partit li hemm u sibt li hemm seba' gruppi u sibt li jiena aktar naqbel mal-liberali. U kellimt insomma il-mexxej tal-liberali tantu hekk illi fit 2007 ġi l-leader tagħna Sir Graham Watson ġi Malta u għamel kortesi viżit lil prim Ministru Dr. Lorenz Gonzi, lil Dr. Fressanti ta' kizmi kien kap tal-oppożizzjoni u li li bħala kap tal-liberali f'Malta u għalu li li eħem. Jiridkom għandkom klab, għandkom partit għu Malta. Għandkom partit u għandkom uffiċċju. U dar partit, fiex kemm ikonsisti membri? Palissa bħala membership għamilix drive kbir aħna, pero għanna support mhux ħafna taħt pereżempju bejt 100 u 1000. Bħala komitat għanna sibt is-support jiena ta' expatriates li huma ġew jirtiraw Malta dawn għandna Daniżi, Żvediżi, Kanadiżi, Ingliżi, dawn huma anzjani u pereżempju li huma sibna support aħna minn il-Prim Ministru Rasmussen kien tad-Danimarka li llum huwa Segretarju Ġenerali tan-NATO. Dana l-għom għamel bat li messaġġ jawgurali. Sedattant irċevejt messaġġ ukoll ma' Nikleg li jiena kont mortantum illi bdem sal-Ingilterra u batu li messaġġ insomma li jawgurawna. U dana bat il-ċertu Hans Jürgen Gosce li issa biħanka irtira f'Malta u qiegħed is-Segretarju Internazzjonali tagħna. U għanna komitat ta' disa' minn nies. Issa bħala ċermen u leader u għajjena xina u jiena kont li waqqaftu dal-partit u sedattant per eżempju għara l-lum ġi delegazzjoni u għol minn qed jiġu minn barra. Ħan nibdew hekk John, ħalli forsi wkoll anki ovvjament il-ħin dejjem. Ejja xi però x'għandkom ħan nibdew hekk il-manifest elettorali. Issa manifest. Nibdew step by step, x'għandkom ippreparat fil-manifest. Bħala manifest aħna għamilna wieħed għamilni bil-Malti qiegħed ippubblikat fuq żminijiet nax nħadmu flimkien aħna u hawnhekk hawn il-manifest bil-Ingliż. Ma ovvjament it-telespettur ma jtax jistgħu jaraw ħafna. Ħajdilna infil x'hemm. Ejja, issa bħala manifest. L-essenzjal fih. Aħna nemmnu l-ewwel nett il-liberali tal-Ewropa u anke tad-dinja nemmnu ħafna fil-libertà tal-freedom of speech u freedom of the media, dak huwa u freedom of citizen, dak huwa l-iktar ħaġa importanti li dejjem nikkwotaw aħna fil-fatt fil-manifest wieħed minnhom hemm pereżempju li għandu jittaħħa l-privileġġ parlamentari, li għandu jittaħħa l-libell kriminali. Li għaw Malta. Meta ngħidu innaħħu l-libell kriminali, x'qed tirreferi għalih? Li mhux jirasuk il-pulizija, jista' ċivilment mhux bil-pulizija jiġru warajk bħalma jagħmluna lilna bħala ġurnalisti inklużi jiena. Għax taqra libell li kollu ġej il-pulizija tellgħuna l-qorti u jekk ma titlax għala xi ħaġa tellgħu mandat tar-rest. Qed tifhem li kun ċivil issa dana wara li anke ktibt l-OSCE, l-ewnet l-OSCE u l-Parlament tal-Council of Europe ordnaw l-membri kollha tal-pajjiżi membri ġifieri biex ineħħuħda l-libel kriminali. Neħħaw it-Taġikistan u aħna Malta għadna lejn.
l-Ingilter naħħu ħafna pajizi naħħu il-maġoranza u Malta għadna li issa jiena kont kellint persi namil jiet founder member għu dal-Institute of Journalists għajjimtu dal-kas għamilna kena laqa tal-bord tal-etika tal-komitet tal-etika u fil-fatt ressaqtu u Dr. Franco De Bono kien għamil fil-private motion tiju kien inkludiħ dan li għandu jitneħħa imma minħabba li ġera ma laħax neħħa l-libel kriminali u kien għaman ka Dr. John Missoud li kien ġurnalist maħna u kol li għetim meċxu għadi issa din jek li nġi għalet fil-parlamentin li għal ma nresa għadin jina issa Franco De Bono missa jkun jem jirresa u kol tal li għandu neħħa l-privileġ parlamentari għatifim sintajdu bata ħna per eżempju għedin nitolbu illi ma tajdu privileġ parlamentari għedin ġiviri għakarix persona b'nidem li huwa fil-parlament ma jistax jitħdu passi għedin ġiviri isma iju għandhom jitħdu passi għedin kelli kusulta privileġ per eżempju ma wieħed parlamentari meta ġibti Rebecca Gompertz u dana beda jajjara buċer minn kollox niftakar un bata għaxina rispondejtu fuq il-Malta Independent għamil li tella niksu ta' privileġ dana ħahna irridu għanka kun kumbert membru parlamentarijin xieġi firri jina għonek etnara bajsenġu għada minnom etnara etnajdu naħdmu biex legalmenti konna bajja għannu listi jekin kun u eletti se nimbuttaw il-qoddim ħtiġa li sir bajja għannu listi bħalma sib fħafna pajizi uħra speċjalment fl-Europa bekk iżjed jiġu turisti. Jiġu ta' turizmu, speċjalment għalhekk konna klima sħuna f'ħafna mix-xhur tagħna. Il-bajja ta' ġnejna u anke kemmuna diġà huma magħrufa għal dan. X'inhu huwa li dika fil-fatt li għandek moħħok. Dika ilha ilha nipproponija jiena, għax dan jien niftakar meta pereżempju ħafna jiena għandi 64 tajjeb, meta kont żgħir u Malta kienet kolonja. Taħt il-gvern Ingliż u kien hemm il-bażijiet Ingliżi, pereżempju fejn il-Freeport hemmhekk kien HMS Falcon, hemmhekk kien hemm l-Officers Beach u l-Officers Mess pereżempju, u dawna l-Ingliżi tant kienu progressivi u aħna konna għadna lura ma nistgħu naraw xejn għax hekk jekk il-weekend magazine mhux jiġifieri topless ta' il-weekend magazine ikollu biżogra barra kienu ċabsu bil-linka. U jgħidlek dena ġew iċċensurati mill-bord tat-ċensura ta' Malta. U jien meta kont dan nara issa immaġina kont bdejt kampanja ta' żmien tal-Flower Power aħna biex jibda jiddaħħal Playboy Magazine pereżempju minn dak iż-żmien kont tat-ċensur. Hija waħda minnhom ukoll biex jidħol il-Playboy Magazine. Eh, Playboy Magazine. Issa bdi qiegħda ppjanata l-intelli. Issa daħal. Jekk tkun għalet. Il-Playboy Magazine daħal. Ma parti Playboy se daħal il-magazin soħrajn. Le, jiena kien kun għalet, naħdem biex anka l-pornografija kollha tiġi liberalizzata, ġifir magazins li meta mmur jiena ġeser Brasil Copenhagen, issibhom hemm fl-iskaffa min dik tixtru ma jistruhomx. Ġifieri pornografija. Għaliex m'għandix tkun hekk. Kulħadd għandu l-libertà, għandu jkollu libertà, jekk irid jixtri l-Koran, jixtri l-Koran, kif tixtri l-Bibli. Ġew għandhom l-affajta tajdu l-intom. Ġas ħalli jasħat il-liberizza il-pornografija. Pero il-kwanti tal-bajja, xini jazat tal-bajja? Il-bajja għandu jkunem, bajja seklu għdalija, għattifem, li jieġu turisti. Għaxen tajpalli ġnejna u kamuna, ma kamuna? Ġnejna maruf li jomu, għattifem. Issa dana aħna jina kellim tanka xi lukandira minna ħta fuq ta' Malta, u għagġbitom l-ideja. Interessat u għorda ġiju? Inti għemmin interessat u għettilu biex ma tibdew ġdana bicċa private beach, għettifem, u kien hemm mitħajjar. Issa dana kien li kif taf kif beda, dak kien kont ġib Ġermaniż jiena, fehem il-power station illum dell-Emara. U hemmhekk kien hemm villa ta' Freddy Baldacchino, kellha swimming pool, Olympic size jiġifieri. U dana tattu ġbitu tal-Ġermaniż lukandir da. Għalli l-ostra għalli hawn kieku tajjeb, għalli fejn il-power station illum isi private beach għal għannu disa Nature's Beach. U bat, sadattant, kien uffiċjal ta' Royal Air Force ritirat f'Malta, kien joqgħod l-imdina sallum minn dak iż-żmien miet insomma. U għalli u naqadna konna qegħdin ta' sa jiena blebda interessa ġifier la biex duħu xi commission xejn. Għax jiena xtaqt illi l-ewwel nett ma nibqgħux. Biex kommixin fija di ta' żgur ġibux biex jittobx kommi. Biex ikun hemm
ta zejt bi zejt. O jiġu turisti, o jiġu turisti, għalli bendeg, dakin, għaxe, essa, tanti sa ħarġu għaffarijiet, fuq kombiċinżu għaffarijiet. Li jena, jena senza interessi daħdem, jena għadem għal-Malta, tifem. U dan għalli dal-Ġermanis, għalli taf li ħna għalli il-sajf taħkom, għaw il-xitwa taħkom, il-sajf taħna għalli, u fil-fat vera, xallu b-stess, jena n-tertem. Pero l-poplu taħna li huwa tant forsi nistana jesu kattoliku u kristjan, ta' sebra ħajċetta. Għet jimbidel tamma. Ija, ma ta' sebra ħajċetta li konna bagjita no disti. Naħseb, għall-ewel jara għadana, beta konna fil-bidu naraw bit-toplesaw u jborru jiprotestaw, tiftakarru bi-patrolja u iġtu. Reċolta ma tistax ta' toples? Le, oħa, vera, ma imma għet ikun jem toples iġifiri għomu Malta. Jemma, sissa għada, imma għada regola. Imma għandu jiġu ranġat il-liġijiet, per eżempju. Minti għet jem uġ toples id-dettaj, bajjandu disti, li huwa kompletament differenti. Iwa, imma għandu jiġu ranġat, aħna għedin neġu fil-seklu. Jemma taħseb li huwa fe li jina, u forsi bitfad li għajun u jina għet nom normali kif sippost u għandin għara kopja uħra u xaħat diħor. Għalek għandek u kollok bajja. Ma tissemmi ġejna, kemmuna ja posti, fejn tista tajdu. Jgħidlek, this is jgħidlek, nudist beach. Alright, u dina, mux għadha patu t-tfa. Ma malta tanti xkejta. U le, bajja uħda. Da għalli, ġib għalli, 2 miljoni fil-sena, matul il-sena kolla ġifiri. Palma bid-dajni ġifiri ġperi. Ġib 2 miljoni xie firma sena. Turisti. Semmi minna ħadija għinti ma nafx kif forsi l-poplu maħti xaħse fuq. Il-Briġan nishtu iġu legalizzati mux daw il-ċinizi għabdu għarastaw tafaw bil-ħabse. ċini, sorry? Il-Briġan, prostituzzjoni. Prostituzzjoni. Għandet iġi legalizzati. Għandkom. Ejwa, edha fil-manifest. Ċini fuq għadi. Il-ħaxixa. Mela, il-prostituzzjoni ġifiri għed tajdu li tridu tiġi legalizzata u kol? Tiġi legalizzata skont il-liġi u ikon hemm brida l-apposta li minn sajnbur jaf li dana, jaf li jemmek u għahelti. Ma taħsibx li għaliex jekk inti ħadd illegalizza ħażid iktar biha li għaliex għar-raġuni li hawn Malta ġa mhix illegalizzata u ġa tispiċċa tara ċertu partijiet tal-kejjen tal-Malsa tal-Sira. U ssibhom kollhom kien. Jekk ħan illegalizzaw maħniex ħan nifexxu iktar. Bil-moħbi sa ċertu punt. Imma taf inti illi għandek erja dik qiegħda għalhekk qed tifhem. Alba per eżempju jiena meta mmur Pariġi. Nħammu nara il-Pegall l-Emerja. Il-Pegall, il-Pegall. U hemm il-Moulin Rouge. Les biex nofuq mit-tawrojen, mmur nara il-xow il-Moulin Rouge, għax xow sabiħa, tifhem. Għaliex m'għandux ikun hemm għat-turisti jekk. Issa barra minn hekk aħna għandna l-kwistjoni. Ċinisi soċat? Għaliex m'għandix ikonna daw il-ġifiri ta' Ċinisi, iva bħalissa hemm każ ta' Ċinisi li kienu qegħdin jagħmlu prostituzzjoni bil-moħbi. U qegħdin tellhom il-qorti bnej arrestati msikken. Hemm il-każ għaddej. Aħna ħanibqgħu aħna ħanibqgħu hekk tħallna fl-Ewropa x'għaliex tħallna fl-Ewropa. L-Ewropa hija diversità. L-Ewropa tfisser illi kulħadd għandu jkun liberu jemmen biex irid u hekk ma jridx jekk huwa ateist għandu dritt ukoll. Aħna kellha għalfejn tħallna fl-Ewropa, biex tibqajna barra allura. Qed tifhem. Issa aħna naqblu mal-gay marriages, mhux di kif qed jagħmlu issa ġifieri partnership gay marriages. Ġifieri l-alternativa. Dik aħna ilna nidwaha wkoll aħna liberali in-nar ta' nidwa. Ġifilment daw jistgħu jiżewġu qed tgħidu. Barra minn hekk aħna nemmnu wkoll aħna l-uniku partit li ma jibżax jitkellem dwar l-abort li hija suġġett jaħraq, però aħna nemmnu li f'każ ta' rib
فكاس تا يو المرا يو التربية أكلم كاس لإيرلندا تدك الانديانا اللي ميتا تش ما دوش يعملوا لابورت وتنشين كويتن ألان كما بالغفرنيت بالغفرن انديان جيري لابورت كيف اتراو فشنو وصل احنا لابورت احنا ريدو اللي يكون كيف تيت البريتش ميديكال اسوسيشن كيف ادا فور اللي دانا او ما يجو لسا 24 ويكس يستاي سير اتفهم او بوش يعملوا لابورت اجي في لابورت الاول الفاميلي دكتور يتشرتيفيكا ومبات يكون مزوج بروفيسوري اللي يراو عليش يصير لابورت بر اسمبيو التربية جيا سيفيرلي فيري سيفيرلي ما تاع هانديكاب بر اسمبيو اشكو كيكو يينا ستيسا اسرت نيجينيشي شنتو متايدو نبدو مالاو يبريزنتاو ابوت ستاليجي بريفات بيش لابوت يجي دكريمنيزات تفايليت ونسات قال يجو ميونة يعملو لازلة هلسة تخوم ومشين باتو الهابس مش اش عملو دا لابورد يو وركي تفاهم الهابس يو كلا كلو ممارو برا من مالتا برا من يكم انا عفنا فريت وهرا انكلوس اللي روزيسة قد ما سمايت لك انا شهات تشعمل لابورد تفاهم الهابس وفي منتاج اش مو يسي اكي عمل لابورد برزبيو اهو مالتا او diversi casi għax il-nis dawna jibżaw jaħsra mat-tijom xtort, tfajli ti għabdu tqar. Perżempju, għana nagħmlu wkoll mal-morning after pill li għandha tingħata b'xejn bħal contraceptives. Bħalma contraceptives. Il-morning after pill għandha tkun illegalizzata illi dak li jkun jekk żbalja naħħilha affarijiet mill-ewwel permezz tal-morning after pill. Qed tifhem jew Malta. Lema dawn l-idea tagħna tal-liberali saħna nimxu il aħna liberali, aħna pereżempju l-Prim-Ministru Mark Rutte tal-Olanda l-iktar Prim-Ministru Progressiv tal-liberali hemmhekk. Barra minn hekk aħna nimxu wkoll fuq policies ta' Danimarka, Svezja, fil-fatt meta qalet il-kwistjoni ta' Tonio Borg, meta sar Commissioner, l-ewwel ma ħarġu jattakkaw tagħna liberali kienet qassis Luterana li mara u għadlu dinosauru. Għettifem, u għalet kwistjoni kbira, un bat minna u bdaw jajdunna aħna liberali ħnieżer, insomma, fil-parlament Malti, kien Adrian Vassallo, għax il-tajdu jgħu insomma, bat teċka tħanet lu sa' għetlu ti. Pero għora, un bat għettajdu kol xaħġi li għu għadbarra minn jek nemmu fidrittijiet tal-annimali, anki finanzja l-edukazzjoni ma taħsibx li bħalissa sarda. Qed isir ħafna fis-sens minn-żminijiet li forsi għaddejna li għaddejna minnhom. Ma kienx hemm improvement. Sar improvement ħafna. Palma dalu dwar anke konna l-università fuq sar improvement ħafna affarijiet. Jiġifier dejjem biex inqudiem. Jien niftakar meta kont iversajb u bdejt l-iskola primarja fil-55 għax kien hawn skejjel li tela gvern ta' Tom Mintoff kien u għamel l-iskola primarja, l-iskola obbligatorja kulħadd. Ħadd jar kbar fetaħom bħala skejjel. Niftakar għamil xi ħmistax tifelżaj bil-qeda malar daqs kellna bankijiet u mbaqalu nassa ġej il-bank bdew ġej il-bankijiet tal-iskola. Niftakar bil-klamar taċ-ċomb bil-linka u bit-tokka konna dik dak iż-żmien. Minn dak iż-żmien sar progress li llum se llum qegħdin qasmu it-tablets. Għarax progressar, qed tifhem. Ma għabdejniex, għax mhux huma tiżenqas. Eba ħalli bdew jiġifieri, jiġifieri dar progress irid tibqa' miexi dejjem. Issa ħalli tkun taf ukoll għax din ma jdulkomx, aħna l-liberali tal-Ewropa aħna għandna 8 commissioners. Il-Partit Soċjalista. Bali li ħireġ John. Fuq ejja nazzjonali huwa mal-Parlament Ewropew ħriġ darb tgħid diġà. U anke kissur lokali ħriġ darba wkoll fil-94. Issa jiena li fil-politika mill tulit fija l-politika jien, għax l-ewwel missieri kien dejjem ħaġa waħda ma' Mintoff, Mintoff kien jiġi għandna meta sar l-isplit bejn Boffa Mintoff kont dana x'ismu. Kien jiġi għandna perit Mintoff u teġ kemm baqa' sa qabel ma' mit anke kont immur għandu jiena u ħin kollu ejja rridek u insomma ejja ħnagħmlu. Fil-fatt issa ħriġna ktieb il-biografija ta' Mintoff. U l-proof reading għamiltu jiena ta' kif tebti. Ħadimni filmki, però ħarġu Josef kien voġi fi Josef Grek. Għalija onur kbir li għamilna din ktib moħxon fuq l-paġna ta'. Issa di tal-commissioners ħana kontet nejgħe. Aħna liberali għanna 8 commissioners. Is-soċjalisti għandhom 6, il-Greens m'għandhom xejn, 0, il-Greens m'għandhom xejn.
Aħna t-tielet qegħdin fil-parlamenti parlamentari t-tielet l-ikbar u fejn jivvotaw tagħna liberali jaqleb il-vot. Tifhem, issa tal-IPP inkluż il-President Barroso għandhom 13, tifhem. Imma aħna ċ-ċafetta f'idejna għalhekk jien rrid li l-Parlament Malti u l-poplu Malti jivvota għal mhux għall-blu u l-aħmar biss, jivvota aħna s-sofori il-kulur tagħna u għall-Greens ukoll. Għaliex m'għandux il-Parlament Malti jkun jirrifletti il-Parlament Ewropew? Għax li wkoll jgħidu li tal-liberalità, jgħidu li aħna meta inti tkun intkom il-Partit Liberalità Malta jkollkom imqar wieħed seġġu parlamentari fil-Parlament Nazzjonali, aħna nkun nistgħu ittantukom support. Tifhem. X-support qed taħsbu li jista' jkollkom? Jien ninfluwenzhom, jiena, issa jien ninfluwenzhom meta jiena m'iniex parlamentari, ħsab ma nkun parlamentari. Pereżempju. Meta tajt influwenzhom, inti wieħed minn dawk naħseb li meta kien hemm il-kwissjoni ta' Tonio Boċ. Iva. Ma nafx. Ir-rapport ħareġ u ma sax dik deb. Ijiet il-rapport jiet fuq l-European Voice fejn jien appellajt lill-leader tagħna Guy Verhofstadt, għax bħalissa u hemm, Flok Gremmozzin, u appellajt biex il-Tonio Boċ jaċċettawh. Issa u għandi. Però liberali votaw kontra. Iva, votaw kontra, imma jiena tilhom bid-deskrizzjoni illi nħalli f'idejkom u bad fejn tivvotaw, issa. Ma semmawx minnek. Ma semmawx minnek. Vera, ma semmawx. Xappu ġistaw jgħu daw jgħu kien ta' tajdu għaffari. Hemm ħafna affarijiet. Għasek jaċċettaw li għaffari. Hemm ħafna affarijiet. Però jien għettilhom il-Gvern Nazzjonali. Issa għettilhom pereżempju Tonio Boċ meta rrid idaħħal il-klawsola kontra l-abort fil-Kostituzzjoni dikha ma rnexxulux jagħmilha. U fil-fatt Tonio Boċ u bad kellu jaċċetta illi hu se jkun kompliċi nerv mhux tal-Malti biss tal-500 miljun Ewropew li l-maġġoranza jaqblu ma l-abort, allura ikollu jimxi mal-politi stemmek, inkella jiġrilu bħal bottiljone u għaċtuħ. Tiftakar ta' bottiljone meta għadara kif tajruħ mill-ewel. X'għandek iktar preparat fil-manifest li ovvjament nisa' ngħidu kważi kważi inna xarej nisimgħu min-naħa tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tal-Partit Laburista. Per eżempju, aħna dwar l-state funding ma naqblux tal-partiti politiċi. Għax dan qed jiġri illi l-partiti l-kbar jieħdu ħafna flus. U l-partiti żgħar jew kellek ma jkollokx membru parlamentari u ma jtok xejn. Jiena qed jiġri li hekk ukoll anke mill-flus tal-Ewropa. Qed tifhem li jagħtu lill-NGOs. Qed tifhem iktar jagħtu l-NGOs tal-Knisja pereżempju u aħna ituna xi ċuċata per skużi tal-espressjoni. Barra minn hekk aħna wkoll jiena semmejt ukoll illi aħna il-partit iż-żgħar avolja ma m'għandhomx membri parlamentari għandhom ikollhom rappreżentant imqar wieħed fil-Broadcasting Authority. Ieħor ukoll fil-Kummissjoni Elettorali u ieħor fil-MEPA, ġifieri mhux il-partit il-kbar il-MEPA f'idejhom għandhom żewġ rappreżentanti għandhom l-istess fil-Kummissjoni Elettorali u fil-xejdura l-Awtorità x-Xandir e kontrollata minnhom. Issa oħra nixtieq ukoll illi il-pensjoni terġa' tinżel dejt li kif jista' jkun għal 61. Issa dana inna jien dafa li x'tejt hekk biex l-ewwel qed nagħtu xogħol liż-żgħażagħ. Dawk li hemm żgħażagħ issa vera taħt il-Gvern Nazzjonista ix-xogħol żdied vera żdied. Issa il-Gvern qed jgħid illi hemm 10,000 pensjonant li over 65 li għadhom qegħdin jaħdmu. Issa jien nippreferi li nagħti x-xogħol liż-żgħażagħ għax dawk minn li enerġija milli jiena tal-età tiegħi meta laqt 50 sena jew 55 nibda sejjer hekk kara wara nofsinhar jaqbadni nas kbir u siħbi jgħid li xi dik l-età hi jista' nagħmel jien jekk jiena waħda nibda nonos. Ma nistax nagħti produzzjoni tas meta kont żagħżugħ jien, meta kont żagħżugħ jien kelli enerġija kbira u ntajru x-xogħol kont imma mbagħad sil-50. Mhux allura jien li preferi jsir hekk ħalli l-ewwel jimpjegaw iż-żgħażagħ. Qed naraw ukoll li inti ovvjament se toħroġ jidher fuq il ma nafx kif dan
وهذا كل هاتسي ومش فوق الديستريت تا كوتونيرا شتي تحسب لي التانا لي هتارا من الكوسيت ما تجمع لي أشينا إفمنيينا منها منها تام السيري إسا منها تام أمي ميسي جيوي كلي نانو سورجنت معروفين بحالة تا كارلو اتفهم و انها تام بي ميسي جيوي ولو تخانو هروج فوق داو اتنين أش فورس إن التام اللي نجيب da xejta l-voti sewu nispera. Tajjeb. Issa nappella lill-Maltin kollha. Jiena sew qed naqraw hekk ħammorru għal ftit momenti żgħar ta' pawża qasira ta' ftit momenti ta' riklami. Niġu lura u nkomplu u nikkonkludu l-sessjoni tiegħek flimkien.